Żeża tal-flagship inkitbet bej wieħed u ieħor iktar minn 100 sen ilu. Naħsbu għax maħniex ċerti lanqas inkitbet minn Michelangelo Borg meta kellu l-kumpanija Indipendenza. 100 sena ilu Michelangelo Borg kiteb kummedja li minkejja it-trabi kollha li jittellet il-poplu baqa' jikkonkorja liha u l-popolarità baqgħet tiżdied. Herman Bonaci Productions qed jagħtu l-ħajja mill-ġdid lil Żeża tal-Flagship u f'din l-intervista nesploraw kif qed jimmodernizzaw dan il-musical. Żeża minna nfisha Żeża tal-Flagship il-play qed tirrifletti biex ngħidu hekk għax anke meta Michelangelo Borg adatta s-soċjetà Maltija. Ġifieri qed tirrifletti xi ftit mis-soċjetajiet ta' dak iż-żmien, ġifieri fejn għandek dawk illi pretenduha però fil-fatt huma mqarbin, għandek in-nies li jagħmlu spettaklu u għandek in-nies ovvjament illi qed iservu il-dawn li minn għalihom jew li kellhom ħafna flus li minn għalihom huma nobbli. Allura għandek din it-taħlita kollha. Hija komedja ħelwa ħafna, nista' ngħid li jiena ġamilta aktar minn darba qabel din, jiġifieri fis-snin li għaddew. Pero nista' ngħid li d-darba għandna verament kast ħelu, kast żagħżugħ, kantanti tajbin ħafna, għandna żeffina tajbin ħafna biex noħolqu dak l-ispettaklu li kull min ġej jarana ħajkun qiegħed jitpaxxa fit-teatru u pjaċir. Aħna forsi gawdejniha fi żmien it-tmeninijat, ġifieri probabbilment ġa kien hemm xi tibdil fl-iskript meta tellat. Dil-play minn dejjem affaxxinatni għal raġuni li hija kummedja naħsbu wkoll li dina ttieħdet minn xi kummedja oħra poxad Franċiża fil-bidu tas-seklu ieħor, jiġifieri ġiet adattata bil-mod il-mod naħseb ma' żminijiet għax inbidlu ħafna affarijiet u nbidlu ħafna karattri minnha, biss il-prinċipali ovvjament kienet Żeża tal-Flagship u l-familja aristokratika mill-Belt Valletta tat-tabib Anakleto. U dik l-istorja ddur hemmhekk. Sfint x'aktar. Adattajna Żeża aħna fid-disajnijiet ġa minna konna għamminija bħala play. L-ewwel darba li saret kienet play ma kienx mużikata. U mbagħad lejn l-aħħar tad-disajnijiet għamilnila xi ftit kanzunetti illi kienu rrikordjati. Fl-2007 jidilli aħna għamilnila rivoluzzjoni. Grazzi għal Joe Gadd dak iż-żmien ħloqna l-ewwel att kompletament ġdid fejn naraw il-Flagship bar li qatt ma kien miktub għaliex kien jiġi dejjem rakkontat. U mbagħad inħolqot lirika għal kulat biex stajna naddattaw il-mużika għal Żeża tal-Flagship. Ta' min jgħid ukoll li żammejna wkoll kemm mal-epoka kif ukoll mas-sistema kif kienu jsiru plays dak iż-żmien fuq il-park. Ġifieri aħna missu noħolqu ħafna projections u effetti, però jekk dak iż-żminijiet biex ngħid hekk is-set kien ikun impinġi ħanippruvaw naħdmu b'dik is-sistema. Ġifieri anke l-kanzunetti provajna nażlu songs illi forsi fin-1930s, 1940s kienu jitkantaw ukoll fil-bars u fil-music halls kemm Sada Stretta kif ukoll Balzunetta. Allura żammejna kemm jista' jkun ma' dik l-epoka anke l-atmosfera li ħanoħolqu nispera li ġeldilna għal ħafna nies forsi kun hemm anke anzjani li ġejjin jarawna ħaġġeddilhom memorja sabiħa ħafna.